il-Papa ta' kulħadd. Hawn ħafna nies madwari, jiena ma nafhomx kollha, ma nafx x'isimhom. Hawn min joqgħod waħdu u m'għandux ħbieb. Hawn tfal li lanqas għandhom mama u papa. Hawn tfal bojot, suwed u sofor. Imma hawn xi ħadd li jafhom kollha u jaf x'isimhom, li jħobbhom kollha. M'hemm ħadd minnhom li dan ma jħobbux. Alla hu il-Papa tiegħi, tal-ħbieb tiegħi, ta' kulħadd u missierna. Jaf lil kulħadd b'ismu u jsejħilna. Itellalna x-xemx kemm jekk inkunu tajbin u kemm jekk inkunu kattivi. Aħna il-koll aħwa għax għandna Papa wieħed li nitolbuh missierna li inti fis-smewiet. Ġesu darba hekk qal lill-ħbieb tiegħu: ħadd ma jaf lill-missier daqsi u ħadd ma jħobbu daqsi. Meta titkellmu miegħu għajdulu missier. Mela Ġesu għallimna li l-missier hu wkoll il-Papa tagħna u aħna lkoll aħwa. Jekk nagħmlu tajjeb lil xulxin, dan il-Papa jieħu pjaċir bina. Jekk nagħmlu paċi, Alla u dejjem magħna. Ukoll meta aħna mqarbin, Alla ma jħallinix u jibqa' ma' ġenbna u jifraħ meta insejħulu Papa. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art.